ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Zaqqi Marelli, xamlitli dik il-koka, xamlitli. Kont naf li kell ħażin, imma jien, aj ma zaqqi ma nafx insajjar. Laqqas bajda ma naf naqli, xaru kaza, aj ma zaqqi. Aj ma. Jien naqra ktib ara. Forsi ma tafx kif. Innessi ftit. Fil-ħasħazin ġew ieħor sejjer. Aj ma. Ramzi u l-prinċipessa. Darba waħda ġo foresta kbira f'pajjiż il-bogħod kienet tgħix il-junfanta bl-isem ta' Fajza. Fajza kellha l-junfant żgħir jismu Ramzi. Lil Ramzi, Fajza kienet tgħallmu kull ma kienet taf. Kienet turih li ma weraq seta' jiekol u li ma setax. Kienet tispjegalu li ma kienu l-postijiet fejn seta' jilgħab u fejn kien ta' periklu. Ramzi kienet jikber kuljum u ma' ġenb ommu kien iħossu ferħan u protett. Ftit il-bogħod mill-foresta kien hemm belt kbira. F'dan il-post kienu jmorru ħafna turisti biex jaraw il-palazzi, it-tempji u l-ġonna sbieħ. Ir-re tal-post kien iżomm xi l-junfanti fil-ġnien tiegħu. Lil dawn kien ilibishom kostumi sbieħ kollha deb u kuluri. It-turisti kienu jħallsu biex jirkbu fuq l-junfanti u jmorru dawra fuqhom madwar it-toroq tal-belt. Ir-re xtaq iżid aktar il-junfanti għal dan ix-xogħol, għalhekk bagħat lill-qaddejja fil-foresta biex jaqbdu xi frieħ tal-junfanti u jġibuhom fil-ġonna tal-palazz. Fajza stempħet minn raqda ħelwa. Ħarset ma' ġenba, imma l-Ramzi ma ratux. Dak fejn mar, bdiet tewden u tinkwieta. Għal xejn daret u fittxet, għal xejn għajtet lill-bina u staqsit għalih, għax lir-Ramzi ma sabithom kien. Ramzi qam sturdut. Il-post li qam fih ma kienx jafu. Kif ġie hawn? Fejn kienet ommu? Għaliex kien hemm il-junfanti li ma kienx jafhom? Għaliex kellu katina ħoxna ma saqajh? Ramzi nfixel u beda jibki. Miskin kif għandi bżonna miljen. Lill-junfanti l-kbar tħassruh. Bil-lejl kienu raw li l-qaddejja tar-re jġibu lil dan lill-junfant żgħir imkebbeb ġo xibka. Għalhekk qalulu, tibkix sabiħ, hawn tinsab fil-ġnien tar-re. Obdi kull ma jgħidulek ħalli jkollok x'tiekol. Aħna nieħdu ħsiebek mill-aħjar li nistgħu. Nispera li jsajrulu tajjeb, mhux bħal kokolandi. Ramzi beka u beka għal ħafna jiem. Kien il-ħin kollu jaħseb f'ommu. Mama, fejn inti? Kemm xtaq ikun magħha fil-foresta? Aj, ir-reġa' ġejja, żaqqiet u ġani sew. Ajma, aħjar nitlaq. Stenna. Aj.